naħseb li l-aktar moment importanti għal Jokers Union meta fil-31 ta' Marzu 1979 is-Segretarju Ġenerali ta' dak iż-żmien, il-Mikru George Ġus, tela fuq l-olja tal-Helsin. Xi ħaġa li Jokers Union ħadmet ħafna għaliha u xi ħaġa wkoll ġiet rikonoxxuta. Li ġi rikonoxxuta immaġina inti is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union, tal-General Workers Union ikun hemm f'dak il-mument storiku għal pajjiżna. Jiena naħseb li waħed mill-affarijiet kbar staw mument glorjuż għal Jokers Union, apparti Jokers Union ħafna affarijiet oħra. U għalli ħares mhux jekk Jokers Union ngħid refat il-ħaddiema mill-faqar il-Jokers Union. Jokers Union ġidet mhux biss għall-ħaddiema imma wkoll għall-pensjonanti u l-familji tagħhom. Issa jekk istaqsili isma' inti fi żmienek tul kemm ħamilt il-Jokers Union x'taħseb li huma żewġ affarijiet jew xi affarijiet li baqgħu l-iktar jiena ngħid li waħda mill-affarijiet forsi għalkemm għamilna ħafna ftehim kollettivi u ġibna żidiet u kundizzjoni tajba l-ħaddiema dak huwa xogħolna. Però xi ħaġa differenti wkoll jiena li baqgħet f'moħħi sħallu hija li meta jien kont segretarju taqsima tal-Port u Trasport kenna strajk l-Air Malta. Waqt l-strajk kienu ġew l-uffiċċju tiegħi fl-Air Malta tal-Union żewġ persuni, żewġ irġiel b'tarbija fitehom u qaluli jekk din it-tarbija mhijiex sejra l-Ingilterra tkun hemm l-Ingilterra qabel l-offsinar, di hemm ċans li tmut. Jiena mill-ewwel tkellimt ma' sħabi u ddeċidejna illi għal dik il-familja iwaqfu l-istrajk u titlaq l-Ingilterra. Però li ġar huwa illi xi 12 sena wara jiena kont mal-mara bil-Zabbuġa, ġiġu f'nat, u għalli musson ta' unizab tal-Juni għattu ħigwa. Għalli grazzi. Għattu grazzi għaxi, xinżabib tiegħek. Għalli grazzi, għalli għaxin dem għaluli li jint salvajt li ħajti. Għalli jint kont dak il-persuna, il-baby, illi kont batni l-Ingilterra. Batni l-baċin għajdajen. U dik naħseb illi għal-kem iżajra ma t-diġ ħafna, naħseb baqat f'moħħi. U jena naħseb illi waħda mill-affarijiet kbar li naxxinna namlu hija illi naxxinna nżommu l-General Workers Union teżisti taħt wara 25 sena b'gvern nazzjonalista. Għamlu minn kollox biex jeqerdu Jokers Union. Kif kienu minn dejjem? L-attakki fuq il-General Workers Union mhux biss fuqna personali kienu kbar, kien hemm ukoll żmien meta rridu jitfgħu l-uffiċjali kollha ta' Jokers Union 7 snin u nofs ħabs. U da kollu għaliex aħna ddefendejna lil ħaddiema ta' kienar tal-MIA. U jiena naħseb li waħda mill-affarijiet kbar li għamilna jiena u sħabi għax mhux jien biss jiena dejjem ngħid il-Jokers Union qatt xejn ma għamiltu waħdi jiena, għamiltu flimkien ma' sħabi. U naħseb waħda mill-affarijiet kbar li nexxielna nżommu il-General Workers Union ħajja 25 sena ta' attakki sfrenati minn diversi gvernijiet nazzjonalisti.